F'opinjoni oħra li tattakka lil pajjiżna mill-bidu sal-aħħar, l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Casa jgħid li f'Malta paraliżi fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni tant id-demokrazija issa mħassra dan metu stess ġielet fil-pożizzjoni tiegħu is-sena l-oħra permezz tad-Demokrazija Maltija. Wara kampanja fil-medja lokali jonfoħlilu nnifsu jisħaq li wettaq il-wedi tiegħu f'artiklu fuq l-aħħar faċċata tat-Times ta' tlieta Casa qal l-istituzzjonijiet f'Malta ma jagħtux tweġibiet li jixtiequ l-Maltin. Avolja sħarriġ reċenti mill-Ewrobarometru wera li l-Maltin huma fost l-aktar li jafdaw tal-istituzzjonijiet speċjalment il-Gvern Laburista. Iżda skont Casa tant hawn dewmien fil-ġustizzja li hemm bżonn intervent tal-istituzzjonijiet Ewropej. Konferm oħra kemm l-establishment nazzjonalista li jagħmel parti minnu u urtat bil-mod kif il-qrati mhux isibu ħtija kontra persuni ta' twemmin Laburista f'inkjesti miftuħa bla ebda bażi mill-estremisti fil-Partit Nazzjonalista. Dan il-livell ta' negattiviżmu kontra l-ġudikatura wassal biex il-maħbub tal-establishment Giovanni Bonello sejjaħ lill-maġistrati u mħalfin bħala nani bit-toga. L-istess attakki ġew sostnuti minn opinjonisti oħrajn tal-istess establishment li qalu li Bonello hu ġustifikat fi kliem dispreġġattiv li juża fil-gozzetti kontra l-ġudikatura. Jidher ċar li minħabba li mhux tiġihom żewġ fil-qrati Maltin Casa u sħabu issa se jippruvaw idefsu l-intervent tal-istituzzjonijiet Ewropej li huma aktar fil-kontroll tagħhom. Jidher ukoll li dan l-pjan ġdid ta' ħidma tal-NGOs estremisti bħal Repubblika u Occupy Justice fejn dak li ma jistgħux jiksbu minn Malta se jippruvaw iġibuh mill-Parlament Ewropew grazzi għal ħbieb tagħhom fil-grupp tal-Popolari Ewropej l-EPP.